L-edukazzjoni għandha tibqa' waħda mill-pilastri ewlenin fil-prijoritajiet tagħna għax iridu naraw li intom tirnexxu l-kol. Dan qalu s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista u kellim tal-Oppożizzjoni għall-Edukazzjoni Clyde Puli li kien fost il-kellima ewlenin f'laqgħa speċjali li nżammet fil-bini tal-Parlament. Din l-attività li fija parteċipaw għatta deputati oħra miż-żewġ naħat tal-Kamra saret fuq inizjattiva ta' diversi ċentri li jorganizzaw skola sajf. Minn barra diskussjoni fl-attività tellat ukoll reċta ippreparata mill-istudenti fl-iskola ta' Ħalqormi. Clyde Puli kompla li hu importanti li biex it-tfal jirnexxu jingħataw edukazzjoni li tiftaħ l-imħuħ u mhux li timla l-imħuħ. Edukazzjoni holistika li tagħmel minn uliedna ċittadini tajbin ħalli jifhmu drittijiet u responsabiltajiet tagħhom. Minnaħa tiegħu il-wib tal-Oppożizzjoni u kelliem għal fondi Ewropej Robert Kutajjar fakkar kif id-deċiżjoni li ħal poplu Malti Wawċi fl-2003 biex pajjiżna ssieħeb fl-Unjoni Ewropea ittieħdet ukoll biex igawdu tfal preżenti għall-attività minkejja li dawn kienu lanqas biss twildu. Kutajjar kompla li fis-snin ta' sħubija pajjiżna massimizza mill-frott li toffri l-Unjoni Ewropea fil-waqt li għandna nkomplu nagħmlu dan fil-futur. U appella li tfal preżenti biex jinformaw ruhom aktar kif jistgħu jgawdu mill-fatt li huma parti minn popolazzjoni ta' 500 miljun persuna. Il-web tal-Oppożizzjoni qal li t-tfal tal-lum għandhom jinteressaw ruhom fid-deċiżjonijiet li jittieħdu għax dawn jafu jaffettwaw il-futur tagħhom ukoll. Minnaħa tagħhom, it-tfal preżenti pparteċipaw f'diskussjoni mat ta' deputati fosthom il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista David Aġus u deputati Claudio Grek u Kristi De Bono. Fid-diskussjoni kienu trattati temi bħall-ambjent, il-Bitcoin, il-bullying, l-edukazzjoni u Malta fl-Unjoni Ewropea. Ħadu semmu koll l-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Anġlu Farrugia, uffiċjali tal-UPA u uffiċjali tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Edukattivi l-FIS.